Jason Azzopardi ħalef li fħajtu qatt ma ltaqa mas-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Yorgen Fenech. Fuq Facebook qallu li l-Fenech jiġridlu l-qorti u mhux bil-paroli. Iżda ftit ħin wara din il-ħalfa ħareġ ritratt ta' Jason Azzopardi ma' Yorgen Fenech. Id-deputat Nazzjonalista jidher bit-tazza fidu bid-daħka ma' Fenech. Intant ommi suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Yorgen Fenech ikkonfermat li d-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi dwar jekk dan qatt iltaqa ma' binha. Fuq Facebook Patricia Fenech ikkommentat għad-dikjerazzjonijiet li beda jagħmel fuq Facebook stess Jason Azzopardi meta bitt rikbar saħaq li huwa qatt fħajtu mal-taqa ma' Yorgen Fenech. Madrakollu ftit wara weġbitu Patricia Fenech omm Yorgen Fenech innifsu u staqsitu Dr. Azzopardi, inti żgur? Żiedet tgħid li qed tissuspetta li dan l-aħħar il-memorja ta' Jason Azzopardi mhux qed ittieħ. Allura qed tgħid li qatt fħajtek ma ltqajt ma' ibni? Aħseb sew dottore, qaltlu omm Yorgen Fenech. F'kitba oħra ftit wara ommi suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia tgħid lil Jason Azzopardi u ħlift ukoll? Żiedet tgħid li miskin min jemmen lil Jason Azzopardi u bitri kbar qalet li jitafu aħjar lil Jason Azzopardi u Azzopardi stess jaf lilha aħjar. Intant fil-waqt li Jason Azzopardi wieġeb lill-oħrajn fejn ħalef li qatt maltaqa' ma' Fenech sa issa lilhom Fenech Jason Azzopardi ma weġibiex. Madanakollu b'reazzjoni għar-ritratt li ġie ppubblikat li juri l-Jason Azzopardi ma' Yorgen Fenech, id-deputat Nazzjonalista għalli ju ma jiftakarx kull persuna li kien iltaqa' miegħu. Wara din id-dikjerazzjoni omm Yorgen Fenech kitbet lil Jason Azzopardi li dak ir-ritratt li ġie ppubblikat ittieħed fit-tieġ tat-tifel tagħha. Mat Times Jason Azzopardi qalli ju kien jirċievi xi design imfit ta' tieġ u qalli ma jiftakarx jekk attendix it-tieġ ta' Fenech. Fl-aħħar jiem żiedu l-mistoqsijiet dwar ir-relazzjoni ta' Jason Azzopardi ma' suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia. Il-kommentatur politiku Dr. Simon Merċieqa staqsa jekk id-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi u x'id-deputat li kien juża l-faċilitajiet tal-lukanda ta' Yorgen Fenech. Ix-xar li għadda l-wieb tal-gvern Glenn Bedingfield għamel numru ta' mistoqsijiet fil-Parlament dwar l-abtiet li kellhom deputati Nazzjonalisti ma' negozjant Yorgen Fenech. Fosthom staqsa minnu id-deputat Nazzjonalista li sa ftit ta' żmien ilu kien imur jittallab lil Yorgen Fenech biex jagħtih kamra fil-lukanda lussuża tal-Hilton u kien jorganizza festini għand in-negozjant. Dr. Merċieqa staqsa jekk dan id-deputat kienx Jason Azzopardi. Permess tal-avukat Edward De Bono, esponent qrib il-fazzjoni Buzuttil, f'isem Jason Azzopardi ntqalli Jason Azzopardi qatt ma mar fil-lukanda ta' Fenech wara Novembru 2018. Ix-xar li fih sar magħruf li l-kumpanija 17 Black hija ta' Yorgen Fenech. Madankollu f'din l-ittra Jason Azzopardi kien ma qal jekk qatt mar il-lukanda ta' Fenech qabel Novembru 2018. L-avukat ta' Azzopardi talab lil Simon Merċieqa ineħħ il-kumment li għamel fuq Azzopardi fil-waqt li qalli Jason Azzopardi qatt ma ltaqa' u qatt ma kkomunika ma' Yorgen Fenech. Intant Simon Merċieqa reġa' għamel mistoqsija oħra dwar Jason Azzopardi. Staqsek Jason Azzopardi qatt xi rigali mingħand il-kumpanija ta' Yorgen Fenech biex jiffinanzja parti mill-kampanja elettorali tiegħu.